In-numru ta' nies dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali naqas kważi bin-nofs. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia ta' rendikont tan-nies li qed jirċievu l-benefiċċji soċjali u saħaq kif il-politika ta' Making Work Pay qed tħalli l-frott. Il-Ministru Farrugia rrefera l-informazzjoni miġbura mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Din turi li f'Diċembru tal-2012 kien hemm 17,727 persuna dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali li minnhom 5,762 persuna kienu jirċievu l-benefiċċju tal-qatt. F'Marzu li għadda dan in-numru niżel għal 9,250 persuna u li minnhom fadal biss 1,210 persuni li qed jirċievu l-benefiċċju tal-qatt. Kif saħaq il-Ministru dan huwa pass importanti li jirrifletti tnaqqis ta' 47.8% jiġifieri 8,477 persuna inqas. Dal-Gvern beda politika holistika biex iħajjar iktar nies jitlu fid-dinja tax-xogħol u ma jibqgħux iktar fuq benefiċċji soċjali għalihom għall-ġittalli tagħhom u ta' wliedhom u jimxu allura il qudiem fil-ħajja. Qed tagħti riżultati pożittivi din il-politika, rajna kważi tnaqqis ta' nofs il-persuni li kienu fuq benefiċċji soċjali f'dal aħħar 4 snin. Fil-konferenza sar aċċenn ukoll għal miżuri ta' tapering of benefits fejn persuni li jsibu xogħol jibqgħu jieħdu benefiċċji mnaqsa gradwalment għal 3 snin. Il-Ministru rimarka li 2 minn 3 minn dawk li gawdew b'din il-miżura huma nisa u tkellem ukoll fuq qatt ta' miżuri oħra li għenu biex iktar nies joħorġu jaħdmu fosthom is-servizz ta' childcare offrup xejn u l-ħolqien ta' breakfast clubs fl-iskejjel. Michael Farrugia sostna wkoll li dawn il-miżuri biex aktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol u ma jibqgħux dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali huma ħidma li tmur id fit fil-ġlieda kontra l-faqar. F'dan l-aspett temm jgħid li l-proġett LEAP huwa parti mill-ħidma holistika biex tingħata l-għajnuna possibbli lill-familji. Bil-programm LEAP qegħdin nagħmlu family profiling qed nibagħtu esperti fid-djar tagħhom ta' dawn il-familji jgħinuhom jimxu l qudiem jaraw l-tfal imorru l-iskola, nurruhom diversi inizjattivi li hemm ħalli huma jieħduhom u jqumu fuq sahom jimxu l qudiem.